Maġġoranza tal-ħwienet u n-negozji involuti fl-industrija tal-catering qed ibassru li fi żmien li ġej se jkollhom dħul akbar minn dak li għandhom bħalissa. Dan joħroġ minn studju xjentifiku li sar mill-professur Vincent Marmara dwar l-istabbiliment tal-catering fejn kienu 61% tan-negozji li reġistraw tali andament pożittiv. L-istħarriġ l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu ġie kkummissjonat mill-Assoċjazzjoni għall-Istabbiliment tal-Catering Glaze u kien ibbażat fuq l-ewwel nofs ta' din is-sena. Mal-200 negozjant li imexxu firxa wiesa minn ristoranti sa gabbani tal-ikel ħadu sehem fl-istħarriġ. Dwar dan tkellimna mas-segretarju tal-ACE Matthew Patch. Jien naħseb kien aspett pożittiv. Fis-sondaġġ 66% qalu li fis-sitt li għaddew il-sejż ma kienux daqs sena ta' qabel. Però fl-istess ħin l-istess ammont ta' nies qalu li ottimisti li s-sitt li ġejjin ikollhom iktar beħ li huwa pożittiv ferm fl-aħħar mill-aħħar. Patch spjega li l-ewwel sitt xhur tas-sena ikun perjodu kwiet għall-industrija għajr għal perjodu tal-għid u x-xahar ta' Ġunju. Miċ-ċifri ippubblikati jirriżulta kif 56% tan-negozji relatati għamlu xi investiment fl-aħħar sena waqt li madwar 44% qed jikkunsidraw jew diġà kommessi li jinvestu fit-12-il xahar li ġejjin. Skont l-istħarriġ tal-professur Marmara jirriżulta li persuna tonfoq medja ta' ftit inqas minn 26 euro kull meta tmur f'tal-istabbilimenti. L-istatistiku sostna li dan u l-ewwel minn sensiela ta' sħarriġ mill-ACE u aktar kemm isiru aktar tinġabar informazzjoni li sservi għal quddiem u għal iżjed titjib fl-industrija. Fil-preżentazzjoni ta' riżultati issemma wkoll kif ftit ta' xurilu lejn l-aħħar tal-istħarriġ iddaħħal iskills pass għal ħaddiema barranin fis-settur turistiku intqal li dan u pass tajjeb biex ikun hemm kwalità aħjar fir-restoranti. Iżda fejn jitlu ħaddiema li jaħdmu fl-uffiċini qed ikunu żvantaġġjati imqabblin ma' industriji oħrajn fejn m'hemm bżonn tali ċertifikat tal-ħiliet, xi ħaġa li wara laqgħat mal-Ministru għat-Turiżmu jirriżulta li l-Gvern diġà qed jaħdem fuqha.